Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-4-23 ta' Frar 2022. Cari fratelli e sorelle, Eżis Ħuti, l-Odwa tajba. abbiamo finito il Temmejna l-katekeżijiet fuq San Giuseppe. su San Giuseppe. Oggi incominciamo un percorso di Illum qed nibdew mixja ta' katekeżi li tfittex mill-kelma ta' Alla xi nebbaħa dwar it-tifsira u l-valur tax-xjuħija. Se nirriflettu fuq iż-żmien tax-xjuħija. Minn xi 20 ta' snin l-hawn, din l-età tal-ħajja qed tmiss poplu ġdid fil-veru sens tal-kelma li huma x-xjuħ, l-anzjani. Qatt daqs illum ma konna daqshekk fil-att fl-istorja umana. Ir-riskju li niġu mwarba qed isir dejjem iżjed frekwenti. Qatt ma konna daqshekk numerużi daqs illum, qatt ma kien daqshekk kbir ir-riskju li niġu mormija. Ix-xjuħ spiss issib min qishom bħala peace. Fl-ewwel fażi drammatika tal-pandemija kienu huma li ħallsu l-ogħla prezz. Diġà kienu l-parti li żjed dgħajfa u traskurata, bilkemm konna nħarsu lejhom wisq ħajjin u lanqas rajnihom imutu. Sibt ukoll din il-karta ta' drittijiet tal-anzjani u dmirijiet tal-komunità. Din saret mill-gvernijiet, mhux mill-Knisja, hi ħaġa lajka. Hi tajba, interessanti, biex narfu li l-anzjani għandhom id-drittijiet tagħhom. Namlu sew naqrawha. Flimkien mal-migrazzjonijiet, ix-xjuħija fost il-kwistjonijiet li żjed urġenti li l-familja tal-bnedmin imsejħa ta' fronta f'dan iż-żmien. Din mhix biss bidla fil-kwantità. Hawnhekk qed nitkellmu fuq ir-rabta waħda bejn l-etajiet tal-ħajja, jew aħjar, il-punt veru ta' riferiment għall-għarfien u l-apprezziment tal-ħajja umana fis-sħuħija tagħha. Nistaqsu, hemm ħbiberija, hemm patt bejn id-diversietajiet tal-ħajja, jew iktar qed nisseparawhom u nsibu lil min narmu. Il-koll qed ngħixu fi preżent fejn jgħixu flimkien tfal, żgħażagħ, adulti u anzjani, imma l-proporzjon inbidel. Ħafna qed jgħixu iżjed fit-tul u f'bosta reġjuni tad-dinja l-età ta' tfulija imqasma f'dożi żgħar. Tkellimna wkoll dwar ix-xitwa demografika, żbilanċ li għandu tant konsegwenzi. Il-kultura dominanti għandha bħala mudell uniku liż-żagħżugħ adult, jiġifieri individwu li waħdu jagħmel lilu nnifsu u jibqa' dejjem żagħżugħ. Imma hu minnu li ż-żogħżija fiha s-sens sħiħ tal-ħajja, waqt li x-xjuħija tirrappreżenta sempliċement ħajja mbattla jew mitlufa, veru hekk. Iż-żogħżija biss għandha s-sens sħiħ tal-ħajja u x-xjuħija hija l-ħajja li qed titbattal, qed tispiċċa. L-eżaltazzjoni taż-żogħżija bħala l-unika età denja li tinkarna l-ideal uman flimkien ma' tkasbir tax-xjuħija meqjusa bħala djufija, bħala tbaxxija jew diżabilità, kienet l-ikona dominanti tat-totalitarjaniżmi tas-seklu 20. Insejnieh dan. Il-ħajja itwal qed tħalli effetti strutturali fuq l-istorja tal-individwi, tal-familji u tas-soċjetà. Imma rridu nistaqsu, il-kwalità spiritwali tagħha u s-sens komunitarju tagħha huma oġġett ta' ħsieb u ta' mħabba koerenti ma' dan il-fatt. Jew illa l-anzjani għandhom jitolbu xi skuża għall-lebusija ta' ras tagħhom li jibqgħu jgħixu minn fuq dar ħaddieħor.
jew għandhom jiġu mweġġa għad-doni li qed iwasslu lit-tifsira tal-ħajja tagħna lkoll. Fil-fatt, fir-rappreżentazzjoni tas-sens tal-ħajja u propju fil-kulturi hekk imsejħa żviluppati, ix-xjuħija ftit li xejn tiswa. Għaliex? Għax hi meqjusa età li ma għandix xi kontenuti speċjali x'toffri, lanqas sinifikati propri x'tgħix. Iktar minn hekk, hu nieqes l-inkoraġġiment tal-persuni biex ifittxu l-anzjani u nieqsa l-edukazzjoni tal-komunità li tirrikonoxxihom. F'kelma waħda, għal età li issa saret parti determinanti tal-ispazju komunitarju u miexja lejn terz tal-ħajja kollha, issib li hemm xi drabi pjanijiet ta' assistenza imma mhux proġetti ta' ħajja. Pjanijiet ta' assistenza iva, imma mhux proġetti biex jgħinuhom jgħixu l-ħajja fil-milja tagħha. U dan hu nuqqas ta' ħsieb, ta' immaġinazzjoni, ta' kreattività. Taħt dan il-ħsieb dak li jagħmel il-vojt u li l-anzjan, l-anzjana huma materjal għar-rimi. F'dik il-kultura tal-iskart, l-anzjani jidħlu bħala materjal għar-rimi. Iż-żożija hi sabiħa ħafna, imma ż-żożija eterna hi illużjoni perikoluża ħafna. Li nixxieħu u daqstant ieħor importanti u sabiħ u daqstant ieħor importanti daqs li nkunu żgħażagħ. Ejjew niftakruh dan. Il-patt bejn il-ġenerazzjonijiet li jrott lill-umanità l-etajiet kollha tal-ħajja huwa d-don li tlifna u li jeħtieġ nerġgħu insibu. Jeħtieġ nerġgħu insibuh f'din il-kultura tal-iskart u f'din il-kultura tal-produttività. Il-kelma ta' Alla għandha ħafna x'tgħidilna dwar dan il-patt. Ftit tal-ħin ilu smajna l-profezija ta' Ġoel, ix-xjuħ tagħkom ikollhom ħolm, iż-żgħażagħ tagħkom jaraw viżjonijiet. Din nistgħu ninterpretawha hekk. Meta xjuħ jirreżistu għall-ispirtu u jitfnu fl-imoddi l-ħolm tagħhom, iż-żgħażagħ ma jirnexxilhomx jaraw iżjed x'għandhom x'jagħmlu biex jiftħu l-futur. Imma meta l-anzjani jikkomunikaw il-ħolm tagħhom, iż-żgħar jibdew jaraw sew dak li għandhom jagħmlu. Iż-żgħażagħ li ma jibqgħux jistaqsu iżjed dwar il-ħolm tal-anzjani u jżommu rashom mazza l-isfel fuq il-viżjonijiet li ma jmorrux iżjed lil hemm minn imnieħirhom, sajbatu biex iġorru l-preżent tagħhom u jifilħu l-futur tagħhom. Jekk in-nanniet jingħalqu fil-malinkoniji tagħhom, iż-żgħażagħ iżjed u iżjed jitgħawġu fuq l-smartphones tagħhom. L-iskrin jista' jibqa' mixawl kemm irid għax il-ħajja tintefa' qabel iż-żmien. L-iktar riperkussjoni serja tal-pandemija mhix forsi qiegħda fl-iż-żgħażagħ iħossuhom mitlufa. L-anzjani għandhom riżorsi ta' ħajja li diġà għexu u li għalihom jistgħu jirrikorru f'kull ħin. Se joqogħdu jħarsu lejn iż-żgħażagħ li qed jinfixlu fil-viżjoni tagħhom jew se jsebħuhom billi jerġgħu ikkebsu l-ħolm tagħhom. Quddiem il-ħolm tal-anzjani, x'se jagħmlu żgħażagħ? L-erf tal-mixja twila li ssieħeb ix-xjuħija lejn it-tmiem tagħha għandna ngħixuh bħala offerta ta' sens tal-ħajja u mhux xi ħaġa li ngħadduha b'mod passiv kemm ma mmutux. Ix-xjuħija, jekk ma tingħatalniex lura d-dinjità ta' ħajja umanament denja, hi ddestinata li tingħalaq f'avviliment li jnaqqar l-imħabba minn qalb kulħadd. Din l-isfida ta' umanità u ta' ċiviltà titlob l-impenn tagħna u l-għajnuna ta' Alla. Ejjew nitolbu lill-Ispirtu Santu. B'dawn il-katekeżijiet fuq ix-xjuħija nixtieq nagħmel il-qalb lil kulħadd biex ninvestu ħsibijietna u mħabbitna fuq id-doni li jġib magħha u lill-etajiet l-oħra tal-ħajja.
Ix-xjuħija hi don għall-etajiet kollha tal-ħajja. Hija don ta' maturità, ta' erf. Il-kelma ta' Alla se tenna narblu s-sens u l-valur ta' xjuħija. L-Ispirtu Santu jagħti lilna wkoll il-ħolm u l-viżjonijiet li neħtieġu. U nixtieq nisħaq kif smajna fil-profezija ta' Ġoel fil-bidu li l-importanti hu li mhux biss l-anzjani kollu l-post tal-erf li jistħoqlu ta' storja li hu għex fis-soċjetà, imma anki li jkun hemm dialogu, li jiddialoga maż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ għandhom jitkellmu mal-anzjani u l-anzjani maż-żgħażagħ. U dan il-pont ikun it-trasmissjoni tal-erf fl-umanità. Nawgura li dawn ir-riflessjonijiet ikunu ta' siwi għalina l-koll. Biex inġibu l-qudiem din ir-realtà li semma l-profeta Ġoel. Li fid-dialogu bejn żgħażagħ u anzjani, l-anzjani jistgħu jagħtu l-ħolm u żgħażagħ jistgħu jilqgħuh u jmexxuh il-qudiem. Ma ninsewx li fil-kultura kemm tal-familja u kemm tas-soċjetà l-anzjani huma bħal l-eruq tas-siġra. Għandhom fihom l-istorja kollha u żgħażagħ huma bħal wart u l-frott. Jekk ma jkollhomx dan is-sugu, jekk ma jasalx dan il-qtar ħansejħulu hekk tal-eruq ma jistgħu qatt iwardu. Ma ninsewx dak il-poeta li qal ħafna drabi dak kollu li s-siġra għandha jwarrat fiha ġej minn dak li għandha taħt l-art. Is-sabiħ kollu li għandha soċjetà u f'relazzjoni mal-eruq tal-anzjani. Għalhekk f'dawn il-katekeżijiet jien nixtieq li nixħed dawl fuq il-figura tal-anzjan biex nifhmu tajjeb li l-anzjan mhuwiex materjal qarrimi, huwa barka għal soċjetà. È una benedizione per una società. Grazie.